Huwa dan is-sens ta' attiviżmu li bis-saħħa tiegħu nistgħu nġibu l-bidliet li jeħtieġ fil-pajjiż. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt it-tieni workshop organizzat mill-Partit Laburista bit-tema Il-komunitajiet li rridu ngħixu fihom. Workshop ieħor imtella bħala parti mis-sensiela ta' attivitajiet imħejjin fl-isfond tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Il-Prim Ministru sostna li l-komunitajiet ta' pajjiżna iridu tliet affarijiet prinċipali: l-ambjent, is-sigurtà u s-servizzi li jaqdu il-ħtiġijiet tan-nies. Dwar l-ambjent Dr. Abela rrefera l proposti fil-Manifest Elettorali Laburista Malta flimkien u li se jwasslu għal aktar spazji miftuħa u aċċessibbli għal kulħadd. Fost oħrajn dik ta' 16 proġett ta' spazju miftuħ b'investiment ta' 10 miljun euro. Sa dan it-tan dwar is-sigurtà fil-komunitajiet, il-Prim Ministru sostna li l-kunċett tal-community policing issa sar realtà f'pajjiżna hekk kif 45 lokalità għandhom dan is-servizz biex bekk issa l-pulizija qed tmur għand in-nies u mhux bil-kontra. Dr. Abela ċċenna wkoll għall-aċċessibilità għas-servizzi mediċi fil-komunità permezz tal-wiegħed elettorali li sal-aħħar tal-leġislatura ikun hemm berġa tas-saħħa f'kull lokalità. Dan anke fis-Siġġiewi hekk kif brabta ma' dan iċ-ċentru tas-saħħa ix-xogħol qed javvanza sew. Il-Prim Ministru rimarka l-importanza wkoll taċ-ċentri ta' matul il-jum għall-anzjani u servizzi oħra bħal dak tas-Silver Tea li jgħinuhom jintegraw aħjar fil-komunitajiet u b'aktar effiċjenza. Il-workshop ġie indirizzat ukoll mid-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista, il-Perit Daniel Mikallef, u ddiskriva l-komunitajiet bħala l-post fejn iservi ta' sors ta' edukazzjoni għal ħafna ġenerazzjonijiet li lil mill-edukazzjoni li wieħed jista' jirċievi mill-bankijiet. Filwaqt li rimarka l-importanza ta' dialogu li qed jikkaratterizzaw dawn il-workshops, Mikallef sostna wkoll l-importanza tal-azzjoni li twassal biex dak diskuss jiġi attwat fil-prattika.